Iż-żagħżugħ ta' 19-il sena suspettat li poġġa l-esplussiv barra ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-ġimgħa l-oħra ittieħed l-Isptar Monte Carmeli għal xi ġranet wara assessjar psikjatriku li sarlu. Rapporti fil-medja jgħidu li ż-żagħżugħ irid jagħmel xi jiem l-isptar qabel ma jerġa' jiġi assessjat mill-ispeċjalisti biex jiddeterminaw jekk huwiex f'pożizzjoni li jiġi interrogat mill-pulizija jew le. Il-pulizija arrestaw li żagħżugħ nhar il-ħamis fil-għaxija, iżda l-maġistrat li ħatar l-inkjest ordnalu biex jgħaddi minn assessjar psikjatriku qabel jitressaq il-qorti. Il-liġi tippermetti lill-pulizija biex jinvestigaw lis-suspettati biss jekk ikunu jinsabu fi stat ta' saħħa mentali tajjeb, hekk kif il-proċess ta' interrogazzjoni mal-pulizija huwa fost l-aktar fażijiet kruċjali tal-investigazzjoni. Koppja minn ħal-qormi ġiet akkużata fil-qorti li pruvat takkwista 3,000 euro minant il-ġenituri tal-mara billi vvintaw storja ta' ħtif. Darren Spiteri 44 sena u Graziella Francalanza ta' 43 sena wiġbu mhux ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom. Fil-qorti ġie spjegat mill-prosekuzzjoni li jom il-mara marret l-Ansa ta' San Ġiljan tirrapporta li rċeviet telefonata minn binta li qaltilha li nħatfet u qed tintalab is-somma ta' 3,000 euro biex tiġi meħlusa. Fit-telefonata l-ġenituri qalu li ma kellhomx aċċess għal 3,000 euro iżda qablu li jagħtu 80 euro fi flus kontanti. Il-pulizija marru fuq il-post fejn kien miftijem li se jiltaqgħu biex jagħtu l-flus fejn sabu lill-imputata li ma kienet fl-ebda periklu. Investigazzjonijiet ulterjuri sabu li l-akkużanti kellhom l-intenzjoni li jużaw il-flus biex jixtru droga. Wara li semet is-sottomissjonijiet kollha, il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsi mill-arrest u suġġeriet lid-direttur tal-ħabs biex jipprovdi lill-imputati l-assistenza li għandhom bżonn biex jindirizzaw id-dipendenza fuq id-droga. Raġel ta' 36 sena minn ħal-qormi baqa' jinżamm arrestat wara li fil-qorti ġie akkużat li għat-tieni darba dan ix-xahar għeddet membri tal-familja tiegħu biex jagħtuh il-flus għad-droga. Kienu l-ġenituri tal-imputat li għamlu rapport lill-pulizija fejn spjegaw li binhom jeddidhom u jagħmel xenata kull darba meta jirrifjutaw li jagħtuh il-flus biex jixtri droga. Fil-qorti ġie spjegat kif ir-raġel tressa fuq akkużi simili ġimagħtejn ilu u tpoġġa fuq probation u wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġiba kontrih.